tifkira solenni tal-ġisem u d-dem ta' Kristu. Sena B. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien, Mosè niżel jgħid lill-poplu kull ma qallu l-mulej u kull ma ordnalu. Il-poplu wieġeb bleħen wieħed u qal: kull ma qalilna l-mulej nagħmluh. Mosè kiteb il-kliem kollu tal-mulej u filgħodu qam bena altar taħt il-muntanja u waqqaf 12 il-plier għat 12 il-tribu ta' Izrael. Imbagħad bagħat xi żgħażagħ minn ulied Izrael biex joffru sagrifiċċji u joqtlu oġġiela bħala sagrifiċċju taslim lill-mulej. Mosè ħa nofs id-demm u qiegħdu fi bwieqi u xerred in-nofs lieħor fuq l-altar. Imbagħad ħa l-ktieb tal-patt u qara minnu hekk li seta' jisimgħu il-poplu u huma qalu: kull ma qalilna l-mulej nagħmluh u nisimgħu minnu. Mosè imbagħad ħa d-demm u hu jrexxu fuq il-poplu qal: hawnu id-demm tal-patt li l-mulej għamel magħkom skont dan il-kliem kollu. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Noll il-kalċi tas-salvazzjoni u wisem il-mulej insejjaħ. Xir-rott lill-mulej għal-ġid kollu li għamel miegħi. Noll il-kalċi tas-salvazzjoni u wisem il-mulej insejjaħ. Noll il-kalċi tas-salvazzjoni u wisem il-mulej insejjaħ. Għażiża f'għajnejn il-mulej il-mewt tal-ħbieb tiegħu. Jien qaddej tiegħek bejn il-qaddejja tiegħek. Int ħallejt li l-irbit tiegħi. Noll il-kalċi tas-salvazzjoni u wisem il-mulej insejjaħ. Lilek noffri sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr u wisem il-mulej insejjaħ. Intem lill-mulej il-wedid tiegħi quddiem il-poplu tiegħu kollu. Noll il-kalċi tas-salvazzjoni u wisem il-mulej insejjaħ. It-tieni qari. Qari mill-ittra lill-Lut. Ħuti. Kristu ġi bħala l-qassis il-kbir tal-ġid li diġà ġi. U daħal minn tinda aqwa u aktar perfetta li mhijiex maħduma bidejn il-bnedmin. Jiġifieri mhijiex ħolqien ta' din l-art. U daħal darba għal dejjem fis-santwarju. Mhux bis-saħħa tad-demm tal-mos u tal-oġġiela, imma bis-saħħa ta' demmu stess. U hekk kiseb fidwa għal dejjem. Jekk id-demm tal-mos u tal-gnides u l-irmiet tal-oġġiela imraxxax fuq dawk li huma mniġsa jista' jqaddishom billi jagħtihom l-indafa tal-ġisem, kemm aktar id-demm ta' Kristu li bl-Ispirtu ta' dejjem offra lilu nnifsu vittma safja lill-Alla jista' jnaddaf il-koxjenza tagħkom mill-emil mejjed biex taqdu lill-Alla ħaj. U għalhekk hu medjatur ta' patt ġdid, testament ġdid, biex wara li seħħet il-mewt għal fidwa tal-ħtijiet li saru fi żmien il-patt ta' qabel, dawk li huma msejħa minn Alla jiksbu l-wirt ta' dejjem li hu wiegħdhom. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Halleluja.
jiena u l-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema, jgħid il-mulej, jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Evangelio skont San Mark. Fl-ewwel jum tal-Azmi, meta kienu jissakrifikaw il-ħaruf tal-għajt, id-dixxipli tiegħu qalu lil-Ġesù: "Fejn tridna mmorru nħejju biex tiekol l-ikla tal-għajt?" Imbagħad hu bagħat tnejn mid-dixxipli tiegħu u qalilhom: "Morru l-belt u tiltaqgħu ma' raġel iġorr ġarra ilma. Morru warajh u għajdu lil sit id-dar ta' fejn taraw ħdieħel. Għallek li mgħallem, fejn hi l-kamra tiegħi li fiha nista' niekol l-ikla tal-għajt mad-dixxipli tiegħi?" U hu jurikom kamra kbira fuq, mamra u lesta. "Ħejjulna hemmhekk." U d-dixxipli marru u daħlu fil-belt u sabu kollox kif kien qalilhom hu u ħejjew l-ikla tal-għajt. Huma u jieklu ħal ħobs f'idejh, qal il-barka, qasmu, newwilulhom u qal: "Ħudu, dan hu ġismi." Imbagħad ħa kalċi f'idejh, ratti l-ħajr u newwilulhom. U l-kol xorbu minnu u qalilhom: "Dan huwa demmi, id-demm tal-patt li jixxerret għal ħafna. Tassew ngħidilkom li ma nixrobx iżjed mill-frott tad-dilja sadakinhar li nixrob inbid ġdid fis-saltna ta' Alla." Imbagħad kantaw is-salmi u ħarġu lejn l-olja taż-żebbuġ. Il-kelma tal-mulej: "Tifhir lilek, Kristu."